Fit-30 jum tal-kampanja elettorali l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela indirizza eluf ta' nies li laqgħuh fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet. Dr. Bela tkellem dwar kif Għawdex imxiet ferm il-qudiem fl-aħħar snin, fosthom bl-istrateġija Gżira ta' Villaġġi u s-sena li għaddiet għall-ewwel darba l-ekonomija Awċija laħqet il-biljun euro. Huwa sostna kif minn Għawdex ħerġin diversi idejat li qed ibidlu pajjiżna u fil-fatt minn dan il-ħsieb ħareġ il-manifest tal-Partit Laburista Int Malta. Il-Prim Ministru rimarka li dan il-manifest ġie msejjes fuq il-ħsieb li l-identità tagħna hija l-aqwa saħħa. Fid-diskors tiegħu Dr. Bela fakkar f'emel ta' proposti li jsawru l-manifest li bihom Gvern Laburista se jkun man-nies bil-forzi kollha ta' Malta aqwa fost l-oħrajn il-mit proposta għall-Gżira Awċija. Intom tridu tkunu kburin ħafna bil-kontribut enormi li tajtu għal dan il-manifest. L-akbar manifest tal-Moviment Laburista għal Għawdex illi qatt kellu il-moviment tagħna. Fih f'dal-manifest l-akbar kapitlu mit proposta huma kollha għal Għawdex. U l-kapitlu għal Għawdex twilet hawn minn ġo fostkom. Ġew Għawdex, minn grupp ta' żgħażagħ illi kitbu dan il-kapitlu magħna. Il-Prim Ministru temm jgħid li 4 snin ilu l-Partit Laburista nagħta l-aqwa mandat f'Għawdex u ta' dan se jibqa' jaħdem bħala tim wieħed li jagħti spazju lil kulħadd u hija deċiżjoni tal-poplu biex Partit Laburista jkompli jagħmel Għawdex il-mutur tal-prosperità ġdida. Kunu mill-ġdied magħna ħalli nieħdu lil Għawdex li aħna tant inħobbu għal-livell li jmiss biex ikollna Għawdex aqwa biex inkunu miegħek f'kull pass tal-ħajja għax intom Għawdex u Għawdex intom, int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Grazzi.